Is-servizz pubbliku jaħdem id fit ma' settur privat sabiex iżommu lil pajjiż għaddej. Dan kien il-messaġġ li għaddew numru ta' persuni li tkellmu waqt it-tieni kabinet man nies għal din is-sena li sar fl-Expo tas-Servizz Pubbliku fl-MFCC f'Taqali. Fost dawk li tkellmu kien hemm l-imprenditriċi Alessia Galja li qalet li l-kumpanija tagħha baqgħet għaddejja waqt il-pandemija bl-għajnuna tal-COVID Weight Supplement. Hija faħret ukoll l-għajnuna li ngħatat permezz tal-iskema tal-Business First li titħaddem mill-Malta Enterprise. Waqt il-pandemija rajna l-bżonn li niddiversifikaw bħala kumpanija u nedejna proġett ġdid. Dan nirringrazzja l-Alla qabad jikber mill-lum għal għada u bekk ġejna bżonn ta' iktar impjegati fl-iktar żmien qasir possibbli. Il-kap eżekuttiv ta' Centercom Robert Spiteri għalli ta' kuljum il-kumpanija tiegħu tirċivi eluf ta' telefonati u fl-aħħar żmien żdiedu servizzi oħra diġitali biex tkun aktar viċin tan-nies. Qegħdin inwieġbu mal fuq minn 9,000 kuntatt kuljum. L-iktar kuntatt dominanti jibqa' dak tat-telefon. Għalkemm fl-aħħar sentejn rajna wkoll żieda sostanzjali fl-użu ta' mezzi diġitali oħrajn bħal huma ċ-chatbot, il-live chat u anke l-midja soċjali. François Grek, direttur ta' kumpanija li għenet fil-ħolqien tal-IT u servizzi oħra diġitali tal-gvern, sosta li fl-aħħar snin sar investiment kbir u appella biex il-poplu Malti ikun xprunat li jagħmel użu minn dawn is-servizzi. Dan wassal biex sar ħafna investiment sostanzjali mill-gvern biex jitrasforma numru ta' servizzi diġitali, però nħoss li hemm bżonn iktar sforz biex nixprunaw il-poplu Malti jagħmel dik il-qabża diġitali u juża iktar dan l-investiment li sar. B'mod virtwali mill-Olanda ingħaqad l-espert tat-teknoloġija Wilberta Bone li qal is-servizz pubbliku għandu isaħħaħ il-once only principle biex meta il-klijent idaħħal l-informazzjoni tiegħu din tinżamm u tkun maqsuma għand id-dipartimenti b'mod sigur. Ikollu viżibilità tal-informazzjoni fuqhom f'pjattaforma waħda. U bekk ukoll tista' tissaħħaħ l-ID li ssir jisa forma ta' passaport diġitali u bija tkun tista' taċċessa pjattaforma fejn hemmhekk tirċievi l-komunikazzjoni kollha tas-servizz pubbliku u l-gvern u anke jkollok aċċess l-informazzjoni fuq użu ta' utilitajiet, saħħa u anke l-qudiem pereżempju parkeġġ, etc. Gianfred Aġus, student b'diżabilità li jistudja l-psikoloġija fl-Università ta' Malta, semma numru ta' inizjattivi li ttieħdu fl-aħħar snin mill-gvern u li se jgħinuh fil-ħajja ta' kuljum. Għalkemm it-trasport pubbliku għandu fejn jitjieb, il-fatt li huwa b'xejn huwa aktar aċċessibbli li influenza li b'mod pożittiv partikolari. Apparti minn hekk ġew introduċuti wkoll vetturi adattati għal persuni b'diżabilità biex nipprattikaw is-sewqan fuqhom. Din hija xi ħaġa li ħanagħmel użu minnha żgur fi żmien li ġej.